soġġett tagħna però huwa l-anja tal-poplu. X'in hija din l-anja tal-poplu? Nisimgħuha sena wara l-oħra, però forsi isna ma nitlux daqshekk fiha għaliex mhux daqshekk ippubblikata bi kbir daqs forsi festivals oħra. Ma nanna lil Josephine. Josephine, ebbejjer grek li hija l-PRO tal-anja tal-poplu. Kif inti l-ewwel nies? Jiena nisab tajba nirringrazzjak Stephanie li inti kultajtna dan il-ħin biex nagħtu iktar promotion, iktar għarfien dwar dan. Għandek bissima sabi ħawis. Vera simpatika, vera ġenwina bissima ta' Josephine. Kellimni ftit fuq il-festival, qabel bdejna konna qed ngħidu l Danilu għaddej 41 sena. Ekku. Dan fl-1973 saret l-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival. Dan bħalma llum iż-żgħażagħ forsi jintaqgħu f'xi youth center jew f'xi ċentru, dak iż-żmien kien jeżisti l-YTC il-Belt u diversi żgħażagħ kienu jiltaqgħu hemmhekk f'atmosfera ta' ħbiberija. U kien hemm ħafna minnhom iħobbu jduqu kitarra, jivvintaw xi poeżiji, jirrimgħu l-lirika mal-mużika u ġithom dan il-ħsieb li bejn il-ħbieb jagħmlu dan il-festival mhux għall-lan kompetittiv, però għall-lan li wieħed jesab biex jit-talenti tiegħu u ġim l-oħrajn. Eżatt. U beda l-ewwel festival dakinhar. Minn dakinhar sal-lum baqgħu għaddejjin u saru 38 edizzjoni. Għax kien hemm xi tliet snin li ma sarx il-festival, però baqa' appuntament annwali. U dan il-festival dejjem xtaqgħu u jibqgħu b'dik il-karatteristika tiegħu li jsir f'atmosfera ta' ħbiberija. Mhux l-aċċenn ikun iktar fuq l-aspett kompetittiv tiegħu. Jiena jogħġobni partikolarment għaliex għandu dik l-aċċenn fuq il-lingwa Maltija. Illi tant għandna bżonn inżommuha ħajja għaliex meta tara festival żoħra ma mmorrux il-bogħod il-festival li bħalissa jgħid fuq fhom kulħadd tal-kanzunetta għall-Ewropa biex niftehmu ma tismax silta bil-Malti kulħadd bl-Ingliż għaliex jgħidlek għax din kanzunetta li tmur barra minn pajjiżna. Imma l-lingwa Maltija rridu nkomplu ngawduha u x'ekk. L-għanja tal-poplu, imma m'għandix taqsam malana biex niftehmu, ma nistax naqsuha hija kanzunetti popolari pop. Kanzunetti u xek li huma pjuttost attwali. Il-kelma għanja kif qed tgħid inti toħodna għall-għanijiet għall-għannejja li għandu. U hemmhekk il-fokus ikun ħafna drabi fuq il-kelma. Hemm l-għandna spirtu pront għandna li jirrakkonta avveniment jew storja jew fatt. Mentri dawn l-għanja tal-poplu għaliex ukoll il-festival il-kanzunetti l-aċċent tagħhom huwa fuq il-lirika, fuq il-messaġġ iktar kemm ikun soċjali jew dak li qed iħoss il-poplu mhux neċessarjament ifaħħar jew kemm aħna tajbin, jista' wkoll juru dwejjaq tal-poplu, jista' wkoll juru dak li iweġġa l-qalb tal-poplu. Is-suġġett ma tigwidawhomx. Is-suġġett huwa miftuħ basta mhux politika jew xi ħaġa disprezzjattiva. Jiġifieri li darba inti tixtieq tesprimi. Tista' tkun kemm imħabba u tista' tkun forsi messaġġ għal kontra l-erda tal-ambjent għal-kelma qed nipprova nas. Kwalinkwa suġġett li dak li jkun jixtieq juża, l-aqwa li bħalli attenti mhux politika biex ma jkunx hemm partiċjaniżmu. Biex nagħtik eżempju, pereżempju dan il-ktieb tas-sena l-oħra, għaliex peress li l-aċċenn huwa ħafna fuq il-lirika, kull sena jiġi pubblikat il-klim ta' kull kanzunetta f'dan il-klim, apparti CD. Pereżempju s-sena l-oħra kien hemm fuq il-Gwardjani lokali. Kien hemm fuq nara allura qed nimmaġina nqara anke humor fiha l-biċċa ta' ukoll. U anke l-verità li bħala ħaddiem il-Gwardjani ħoss kuljum. Kien hemm anke fuq il-Facebook u dawn is-social networks li inti minn flokket tagħmel tissoċjalizza b'mod li toħroġ tiltaqa' ma' nies qed tissoċjalizza quddiem screen. Kien hemm diversi temi differenti fosthom anke. Kien ukollkom finalisti normalment. Jew m'hemmx. Is-sena l-oħra kien din is-sena ħajkun hemm 15 jew 16. Naqsek, issa din tajli għal xi ħadd tajli 15 jew 16. Mela nhar is-sibt li ġej ħassir l-eliminatorja u propju dan huwa l-ewwel appell li nixtieq nagħmel permezz ta' din l-intervista lill-pubblika li qed jarawna. Għandna qegħdin nippruvaw kemm jista' jkun inkoraġixxu lill-kompożituri, awturi u kantanti li jixtiequ jidħlu għal dan il-festival. U anka huwa festival li mhux qed japplika l kulħadd għalfatt li dan jekk jiena kantanta u ħanissotthom metti kanzunetta, jiena rrid nar kif ħa nagħmel biex insib mużiċisti li jakkumpanjawni. Issa mhux l-enfasi fuq kemm ħajkollok mużiċisti fuq il-palk, mela jien jekk ikolli 10 mużiċisti, jew jiena findoq il-pjanu ħanitla' ndoq unkanta, mhux sa tkun daqshekk differenza għaliex il-punti mhux se jmorru fuq l-arranġament mużikali issaħ, ħajmorru fuq il- It's not a show. Le. Aħna x'aħna nħarsu lej festival ħafna drabi bħala show, min ħajkollu l-iktar kant żeffina u min ħajkollu l-iktar libsa affaxxinanti.
Le, mhuwiex hemm. Din hija l-kanzunetta kemm ħirġa' mill-qalb qed tirrifletti il-pols tas-soċjetà ta' dan iż-żmien. Però l-leħen huwa importanti. Il-leħen importanti. Sa niġi nkantajjiena pereżempju. L-ewwa. Ma ngħaddix għall-eliminatorja. L-ewwa festival tal-kant, inti l-lirika qed tagħdiha bil-kant. Mela importanti li l-kant ħajkun hija twassal tajjeb dik il-lirika. Issa, mela, umma biex japplikaw għal dan il-festival, l-ewel net il-fimi juxol jgħat 25 euro biss, u jina ta' użewġ biljetti b'xejja serata finali li kulħadd jiswa 10 euro. Fatt qegħdin fl-isfond naraw anke siltiet filmati. Minn filmat minn snin preċedenti. U kif qed naraw qed narawhom idoqqu l-kanzunetta tagħhom. Ma tamix differenza kemm hemm ammont ta' mużiċisti fuq il-park. U aħna qegħdin noffru l-faċilitajiet kollha. Piano Baby Grand ħajkun hemmhekk available u anke drum kit available u mbagħad jekk iridu sokkiet għall-kitarri whatever li jġibu huma aħna nipprovdu kollox. Ekku, mela nhar il-ġimgħa 31 ta' Jannar ħana ħejjaqlu l-applikazzjonijiet. Mela minn hu mħajjar jieħu sehem ħajjieħu l-applikazzjoni tiegħu il-YTC il-Belt triq il-Mercantil Belt. Jew filgħodu bejn l-10 u nofs u l-11 u nofs, jew inkella fil-għaxija minn wara 6 u nofs il quddiem ħanibqgħu hemm niġbru l-applikazzjonijiet. Hija l-aħħar possibilità biex nar ġimgħa li ġej tletin. U kull ma jridu jissottom qed huma ħames kopji tal-lirika, importanti jkun hemm it-titlu biss tal-kanzunetta ma jkunx hemm min kitiba jew min ħajkanta biex il ġurija ma jkollux influenzati minn forsi l-ġurija tiġġudika litteralment fuq il-lirika. Il-lirika u il-melodija, il-melody line ta' kif qed titkanta. Sewa x'issa jkollok inti lirika, jkollok il-mużika mhux adattata l maħħa. Min meta trid tħalli l-enfasi fuq il-lirika inti tara li l-mużika hija adattata u qed tikkumplementa wil xulxin sewwa. U anke mhux importanti li tkun qiegħda rrekordjata professjonalment. Ħajġibu CD, però mhux minn ġor m'hemmx għalfejn jistgħu jmorru jekk iridu ġo recording studio, però minn ma jixtieqx jidħol f'dawk il-ħafna space nagħmlu ma tikunu studenti għadhom tal-iskola jew hekk. Minn 16 sena l fuq. Jista' ma jidħolx dawn l-ispejjeż għax jekk inti tkun taf iddoq kitarre jew piano. Tikanta u ta' kumpanja li l-ek nifsek u forsi l-lum bxi mobile u bxi tablet għat t-rekordja, laqwa li tkun ċara u tibata fuq CD. Issa, l-għada biex ma jinħeli ġmien, mela ġimgħa niġbru l-applikazzjonijiet, is-sibt u l-ewwel ta' frar, ħajkun hemm il-ġurija, ħames membri tal-ġurija, mid-disa ta' fil-ħodu l-qoddim, jisimaw il-kanzunetti. Ma jinżaqawx ma l-kantanti. Le, ħajisimaw fuq il-sidi u ikollhom il-lirika qoddimhom. U ħajamlu il-notamenti tagħhom għal kull kanzunetta u jagħtu l-voti ħallimbagħad jinġabru u nippruvaw kemm jista' jkun malajr ninfurmaw lil kantanti li u l-kompożituri u awturi li jkunu qed jissottomettu il-kanzunetti tagħhom min inażel u minn le. Ħallim ba' responsi kolkom, ekk ikun hawn ħafna li jkunu jixtiequ jieħdu. Ara, is-sena l-oħra kellna xi 36 applikazzjoni. Għaliex imbagħad jiddependi minn ikun jixtieq illi ikollu l-mużika live miegħu għalhekk għatlek forsi ma tappellax għal kulħadd. Għax min ikun jixtieq illi l-kanzunetta tiegħu ikollu backing CD, isu karaoke biex ngħidu hekk, forsi ma jkunx iħossu komdu bil-mużiċisti live u vice versa ġifieri dan kulħadd skont il-kundita tiegħu. Iva. U anke biex saħħat hekk tagħtu sfond biex dak li jkun ankadu ħajibda jista' jipprova. Għandi kurzita. Fil-lirika, jekk dak li jkun jikteb, ma naf ċertu kliem li forsi għadhom ma daħlux fil-lingwa tagħna jew joqgħod juża ħafna frażijiet bl-Ingliż, dak jiġu eliminati hekk awtomatikament jew xorta tkunu lesti li taċċettawhom. Jekk aħna pereżempju qed nassuma qed nagħmlu konverzazzjoni. Joe, how are you today? Did you have a good day? You know, ħadd pjaċir tallu. Xed niprofa nfem, ġifieri għandek biċċa Ingliż bħal ħafna nies. Jekk dak li jkun jissottometti kanzunetta li taqbes mill-lingwa allura tiġi aċċettata. Aħna meta naċċettaw għal assottomissjonijiet bħalma ħajjiġri nhar il-ġimgħa niġbru l-applikazzjonijiet aħna ma nkunux nafux fihom l-envelopes. U daw ħajjinfetħu biss dak il-ħin u dim il-ġurija. Mela aħna sa dak il-ħin jekk ikun hemm xi kanzunetta kif qed tgħid inti laqas biss ħankunu nafu bħal organizzaturi. Jista' jgħid il-fatt li l-ġurija jgħadduha jeżaminawha u jgħatu l-kritika tagħhom. Jista' jkun li dak il-ħin jgħidulna jiġbdulna l-attenzjoni jgħidulna isma' din fi hekk hekk u hekk. Di kif ħa nagħmlu? U mbagħad ħa niddiskutu wkoll flimkien biex naraw x'ikun l-aħjar anke għall-festival. Ġusti lejku. Mela din hija ta' din is-sena biex nikkonkludu hekk u ta' minn ngħidu li mbagħad inkunu nistgħu naraw u ninaqdu flimkien ma' Josephine u t-tim kollu tal-Anja tal-Poplu is-sibt
15 ta' Marzu, ġifieri ma tantx baqgħda għasek lanqas, dak li jkun jista' kważi kważi minn issa jagħmel appuntament anke għal din is-serata sabiħa. Se jsir fil-sala Sertem Żammit fl-Università ta' Malta, aħna nħeġġu l-pubbliku li jattendi għax ħajkun ferru festival bħalma jkun kull sena wara kollox sabiħ b'dal aċċent fuq il-lirika Maltija u qed isir anke bl-għajnuna tal-Malta Arts Fund u nixtieq ukoll nirringrazzja ħafna lill-kumitat li ilhom dawn ilhom jaħdmu 41 sena u jiena ġast ili sentej biss. Jiġifieri dawn għandhom jieħdu l-mertu tal-organizzazzjoni. Kolla. Father Morris Mifsud, illi huwa il-President tal-Kumitat biex ngħidu hekk, Carmelo Schembri li huwa il-coordinator u chairperson, mbagħad hemm Noel D'Amato, jiena li jiena PRO u Alexia Ponti li hija segretarja għandhom. Sal-ħadd indunajt, ovvjament hemm il-kull wieħed waħda minn kawn ngħidilkom grazzi anke f'isem il-Maltin kollha li għalmenu bis-saħħa tagħkom tibqa' għaddejja din it-tradizzjoni 41 sena mhux ċajta nżommuha ħajja u kemm jista' jkun ikun hemm anke aktar parteċipanti. Grazzi ġo, piċir li tqajt miegħek. Tanti ħarjen grazzi mill-qalb. Jalla jkollkom rispons vera tajjeb ħalliba tal-qudiem ikollna l-possibilità anke fil-programm forsi niltaqgħu mar-rebbieħ jew rebbieħ. Grazzi. Għaliex le neħdu pjaċir insiru nafu wkoll il-kantanti Maltin x'qed injofru. Ħansemmu l-Ġosefin u jiena ħanistidinkom taraw pawża qasira ta' riklami, waqfa qasira ta' riklami, ħanfakkarkom qabel xejn fil-